Il-ħadd filgħodu tresqu l-qorti 4 żgħażagħ mixlijin b'reati differenti u serji fosthom theddid u traffikar ta' droga. Huma tresqu quddiem il-Maġistrat Marsen Farrugia mixlijin li nhar il-ġimgħa li għadda f'Ħalaxa serqu basket u mowbajl ta' żagħżugħ ieħor u li kkaġunawlu feriti ta' natura gravi. Huma ġew mixlija wkoll li għeddew lil Ryan Kakija u li żemmewh kontra l-volontà tiegħu li kkaġunawlu biża' u li kisru l-paċi pubblika bajjat u ġlied. Wieħed mill-akkużati ġie mixli lis-sibt u wettaq ħsara volontarja fil-lokab tal-Pulizija, ikkaġuna biża' fuq Kakija u ommu u li fit-30 ta' Diċembru li għadda ittraffika id-droga kokaina. Akkużat ieħor kien mixli nhar il-ġimgħa fil-lokab tal-Pulizija ġarmus mingħajr liċenzja. Huma maċċettawx l-akkużi miġġubin kontrihom u saret talba għal libertà proviżorja bil-prosekuzzjoni toġġezzjoni minħabba biża' li jiġu kontaminati il-provi. Il-qorti wara li semmet it-trattazzjoni tal-prosekuzzjoni u d-difiża ċaħdet it-talba minħabba n-natura tal-akkużi u qablet ma' dak li qalet il-prosekuzzjoni dwar il-biża' li jiġu kontaminati il-provi. Fid-dawl ta' dan kollu l-4 akkużati baqgħu jinżammu taħt arrest preventiv. Il-prosekuzzjoni tmexxiet mill-Ispettur Rodri Kattart filwaqt l-avukati Franco De Bono, Amadeus Kakija, Albert Zerafa u Chris Buzietta deru għall-akkużati.